9 ta' Jannar, San Pietru Isqof ta' Sebaste. Għex bejn is-sena 340 sas-sena 391. Kien liġken membru ta' familja ta' qaddisin fil-Kappadoċja bin San Basilju l-Kbir u Santa Emilja li ġew imkeċċija minn pajjiżhom għall-bidu tar-renju ta' Galerju Massimjanu. Iż-żewġ dotturi tal-Knisja tal-Kappadoċja, San Basilju Żgħir Isqof ta' Ċesarija u San Girgol Isqof ta' Nissa, kienu Ħutu. Santa Makrina Żgħira kienet oħtu l-kbira, waqt li Santa Makrina l-Kbira kienet nantu. San Pietru kien liġken fost 10 aħwa u tilef lill-missieru meta kien għad għandu ftit snin. Rabbietu fil-biża' ta' Alla u fil-perfezzjoni nisranija oħtu l-kbira Santa Makrina. Meta Basilju sar Isqof ta' Ċesarija fil-Kappadoċja fis-sena 370, ordna lil ħuh Pietru saċerdot u dan qies is-saċerdozju bħala raġuni oħra biex aktar ifittex il-perfezzjoni. Għen kemm seta' lill-oħtu Makrina fit-treġija tal-monasteru tagħha u wara żmien irtira minn superjur u mar jgħix ħajja ta' għaxxeta fis-solitudni. Iżda xi ftit snin wara ġie maħtur Isqof ta' Sebaste fl-Armenja. Is-selu ta' qaddis kien meħtieġ biex jeqret l-ereżiji ta' żmienu li kienu qawwijin ferm u Alla għażel qaddis. Fil-ħajja tiegħu ta' Isqof, San Pietru wera l-istess kwalitajiet ta' ħuh Basilju. Bil-parir tiegħu, ħuh Girgor kiteb l-opra l-kbira tiegħu kontra Eunomju biex jiddefendi l-opra bl-isem ta' Basilju. Ittra miktuba minn San Pietru li tinsab fil-bidu tal-opri ta' ħuh Girgor minn Nissa tpoġġih mal-kittiba l-kbar tal-Knisja u jipprova li minkejja li ma kienx tilef żmien fi studi oħra, bil-ġenju tiegħu u bil-paċenzja u bl-attenzjoni fil-qari u fit-taħdid ma kellu lil ħadd qudiemu ħlief iż-żewġ ħutu u l-Girgor ieħor dak ta' Nazianzu fil-erf u fl-elokwenza soda. Ħasem fil-Konċilju ta' Kostantinopli tas-sena 381 u flimkien mal-isqfijiet l-oħra ikkundanna l-ereżija ta' Maċedonju. Sew ħutu kemm kittiba oħrajn jiġdu l-qdusija, il-prudenza uż-żelu tiegħu. Huwa miet fis-sena 391. Bla dubju li fil-mod kif San Pietru Isqof ta' Sebaste għex ħajja ta' qdusija jidher ċar li bosta kienu il-persuni ta' ħajja eżemplari li jinfluwenzawh bil-kbir. Tista' tgħid li minnhom xorob u sostna ruħu tant li kiber far tajba hekk li ħalla huwa wkoll ħafna frott spiritwali. Kemm importanti li narfu nażlu bir-reqqa l-ħbieb tagħna, l-ambjenti fejn nkunu u lil min se nħallu jinfluwenzana. Kulħadd f'ħajtu kellu u forsi għad għandu lil dak jew lil dik li influwenzawh b'tali mod li bħal iffurmaw parti mill-personalità tiegħu jew tagħha. Il-bniedem għaqli u matur għandu jfittex li bl-għajnuna u l-qawwa ta' Alla jeleb kull influwenza ħażina u jiggranfa ma' dik tajba. San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lil Korintin 15 vers 33 jgħid la titqarqux il-ħbiberija ħażina tħassar id-drawwiet tajba. U tassew għax anki n-natura turina dan, jekk impoġġi mqar larinġa waħda mħassra ġewwa kannestru larinġ bnin bil-mod il-mod dawn jiddakru u jeħżinu kollha. Donnu l-bniedem inkrenat għal ħażen u dan b'xi mod iħajru. San Pawl ukoll jasal jistqar li bosta drabi spiċċa għamel il-ħażin li ma ridx jagħmel minflok it-tajjeb li rid jagħmel. Il-fattu li int issir bħal sħabek
B'dan il-mod, dawk li nqattaw il-ħin tagħna magħhom għandhom qawwa kbira fuqna u jinfluwenzawna. Fil-ktieb tal-Proverbji 13 vers 20 juri li din il-qawwa tista' tkun għat-tajjeb jew għall-ħażin. Insibu: min jagħmilha mal-għaref isir għaref, min imur mal-boloħ jaqa' fil-hemm. Il-ħbieb tal-qalb bħal tnejn min-nies rekbin fl-istess karozza, żgur li jieħdu l-istess direzzjoni u jaslu fl-istess destinazzjoni. Allura staqsi lilek innifsek, il-ħajja li qed jgħix sieħbi hija l-ħajja li rrid ngħix jien? Se twassalni biex nilħaq il-miri spiritwali tiegħi. Huwa minnu li jista' jkun diffiċli teżamina s-sitwazzjoni b'sinċerità, jistgħu jkunu involuti sentimenti qawwijin, imma huma s-sentimenti waħedhom gwida ta' min joqgħod fuqha meta tiġi biex tagħżel il-ħbieb. Forsi smajt bil-parir li jiġi repetut spiss għamel dak li tgħidlek qalbek. Imma fil-ktieb tal-Proverbji 28 vers 26 Alla jgħidilna li min jafda fih innifsu hu iblaħ, imma min jimxi fit-triq tal-erf jimxi fis-sod. Għala, għaliex fuq kollox qalb il-bniedem kollha erq u mħassra jgħidilna Ġeremija 17 vers 9 u nsibuha wkoll fil-ktieb tan-Numri 15 vers 39. Il-qerq ifisser li ma tkunx lejali, jew li tkun fals jew tinganna. Int lest li tafda lil xi ħadd li hu magħruf bħala qarrieq jew traditur. Il-qalb figurattiva tagħna tista' tqarraq bina. Għalhekk relazzjoni mhux biss tkun tajba sempliċement għax tħoss li hija tajba. Gwida li tista' tassew toqgħod fuqha hija l-kelma tal-Alla u t-tagħlim tal-Knisja Kattolika. Kontrarju għal qalb imperfetta tiegħek, il-prinċipji bibliċi u t-tagħlim vera li hija hemm għal kulħadd, imma l-aktar għal min irid jgħix ta' nisrani vera, qatt mhu se jitraduk jew jiddużappuntawk. B'dawn tevita milli tagħmel għażla ta' ħsara meta tagħżel ħabib jew sieħeb jew sieħba għal ħajtek kollha. Eżempju, xi ħadd li trid tiżżewweġ. U int, għandek il-gazz li ma tħallix min jinfluwenzak għal ħażin. Tagħżel b'mod għaqli il-ħbieb tiegħek. Tipproteġi lilek innifsek permezz tal-kelma tal-Alla u t-tagħlim tal-Knisja Kattolika minn kull min ikun irid idaħlek fit-triq il-wiesa tad-dlamijiet li twassal għat-terfien ta' ruħek. Tagħmel minn kollox biex tipproteġi lill-oħrajn minn kull influwenza ħażina permezz ta' parir siewi f'waqtu u b'mod speċjali bl-eżempju ta' ħajtek kif ġie influwenzat il-Qaddis tal-lum San Pietru mill-membri tal-familja qaddisa li kellu. Talba. Omulej, bl-interċessjoni ta' San Pietru li jint oġbok id-dawru b'familja tant qaddisa, għatina familji u ħbieb ta' ħajja tajba u eżemplari u fuq kollox għallimna u ħeġġiġna biex ngħixu aħna stess ħajja tajba li toġbok u li tkun ta' dawl u gwida għal ħaddieħor. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.